teqirdux ir-Rabat. Kienet din lajta tar-rabtin meta s-sibt filgħodu nġabru flimkien ma laqdiet flimkien għall-ambjent aħjar u moviment graffiti fir-Rabat sabiex jopponu żvilupp mastiċ. Huma 30 appartament, 10 penthouses, 9 mażonettes, ħanut u 83 garax li qed jiġu proposti minn flok dar antika li tmur għas-seklu 19 tal-Virtu fir-Rabat. U huwa propju għalhekk li numru ta' dit flimkien ma' bosta residenti ħarġu jipprotestaw kontra dan l-iżvilupp fit-triq li twassal għal Buskett u li preżentament toffri wieħed mill-aktar spazji ħodor sinifikanti f'Malta. Bil-kellima li qasmu l-ħsieb tagħhom matul din il-protesta jispjegaw li dan il-proġett se jkun qed iħalli freġju irreversibbli fil-waqt li se jħarbat ukoll il-karatteristiċi uniċi tal-lokalità. Bir-residenti argumentaw li dan mhux sempliċement każ ta' żvilupp żejjed imma qatt ta' vandaliżmu kulturali u ambjentali. John Paul Kawki f'isem il-Moviment Graffiti saħansitra saħaq illi proġett bħal dan se jkun qed joħloq aktar traffiku. Dan fil-waqt li Lara Bajada Young mill-laqda flimkien għall-ambjent aħjar qalet li proġett bħal dan se jaffettwa b'mod negattiv il-kwalità tal-ħajja u jikkontribwixxi għal iżjed stress u ansjetà lir-residenti. U propju għalhekk appella sabiex jiġu mħarsa id-drittijiet tar-rabtin. Preżenti għal din il-protesta kienu wkoll ix-Shadow Ministers tal-Partit Nazzjonalista Ian Vassallo u Charles Azzopardi flimkien mal-Minority Leader fil-Kunsill tar-Rabat f'isem il-Partit Nazzjonalista Nazju Kassar.